L-Ispiritu tal-mulej et jistri fuqi. L-Ispiritu tal-mulej ikkonsagrani. Ħanwassal b'xara tajba, b'xara ħilja lil-fajrin, faraġ u slim, ħelsi lilim jasrin. L-Ispiritu tal-mulej et jistri fuqi. Ħanati xhieda ħajja ta' twemini, jislifni l-qawwa tiegħu biex inxandar kull imkien li sbaħ aħbar is-salbna ta' Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzja lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U til-eżis l-lum qegħdin nofru di l-Quddisa għar-Roħ kelinu żammid. Fil-Vanġelu l-lum se niltaqgħu ma' Ġesu li jgħidilna jfakkarna li hemm bżonn li hu imurant il-Missier jitla' is-sema biex hekk imbagħad ikun jista' jibgħatilna l-Ispiritu Santu. Hekk għada ser nibdew in-novena tal-Ispiritu Santu, għalhekk jew illum nitolbu l-mulejjenna u jagħtina d-dawl tiegħu biex din il-Quddisa twassalna biex verament minn għada nagħmlu novena speċjali l-Ispiritu Santu. U biex nitħejju tajjeb bħal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, jew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasmi. Int li sir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla inseħibt il-poplu tiegħek fil-fidwa li tajtu. Għamel li nifirħu dejjem bil-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Hemm sab wieħed ludi minn Pontu, jismu Akwila, li kien għadu kemm wasal mill-Italja ma' martu Priscilla, għax l-Imperatur Klawdju kien ordna biex il-lud kollha jitilqu minn Ruma. Pawlu mar għandhom u billi kellu l-istess sena tagħhom għad jaħdem magħhom. Is-sena tagħhom kienet li jagħmlu it-tienet. Kull nhar ta' Sibt kien imur jiddiskuti fis-sinagoga u jfittex li jipperswadi lil-Lud u l-Griegi. Meta Sila u Timotju waslu mill-Maċedonja, Pawlu ta' ruħu kollu kemm huwa x-xandir tal-kelma u kien jixed lil-Lud li Ġesu u l-Messija. Iżdu ma wafqulu u bdew jidowlu. U għalhekk Pawlu farfar ħwejġu u qalilhom: Intom taħtu għat-telfin tagħkom, jien m'għandix ħtija, min issa l-qudiem se ngħaddi għalant il-pagani. Imbagħad telaq minn hemm u mar għand wieħed jismu Titu Ġustu li kien iqim lil Alla u li daru kienet ma' ġenb is-sinagoga. Krispu il-kap tas-sinagoga u l-familja tiegħu kollha emmnu fil-mulej u ħafna mill-Korintin li kienu jisimgħu lil Pawlu emmnu huma wkoll u tgħamdu.
Il-kelma tal-mulej, ir-roddu ħajr lill-Alla. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha taf minn tarf għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Il-mulej għarraf is-salvazzjoni tiegħu lill-ġnus. Alleluja. Ma nħallikomx il-tiema jgħid il-mulej. Nerġa' niġi għandkom u qalbkom tifraħ. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxiepli tiegħu: ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Għalhekk xi wħud mid-dixxiepli tiegħu bdew jgħidu bejniethom: x'ifisser dan li qiegħed jgħid ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni? U li jien sejjer għand il-missier? Għalhekk qalulu: x'inhu dan il-ftit ieħor li hu qiegħed jgħid? Ma nafux x'jrid jgħid. Ġesu għaraf li xtaqu jistaqsuh, għalhekk qalilhom: qegħdin tistaqsu lil xulxin fuq dak li qed, ftit ieħor ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor terġgħu tarawni? Tassew ngħidilkom, intom għad tibku u tingħu, iżda d-dinja għad tifraħ. Għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jinbidel fena. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Il-qari li għadna kemm qrajna hekk ikompli juri, ma speċjali l-Atti tal-Apostli, l-ewwel Knisja u d-dinamika tagħha. Issa aħna importanti nħarsu lejn il-Knisja tal-bidu, għax fid-dinamika tal-Knisja tal-bidu nistgħu nilmħu wkoll li nfusna u l-attitudni ġusta quddiem ir-realtà tal-ħajja tagħna. L-eżempju li tina Pawlu llum hi li l-ewwel qabel kollox u kien jaħdem. Kien jaħdem għal ħobżna ta' kuljum, ma kienx jiddependi mill-oħrajn jew mill-karità tan-nies. Però mbagħad kien jieħu l-opportunità b'mod speċjali jgħidilna hawnhekk nhar ta' Sibt biex ixandar il-Vanġelu, biex ixandar il-kelma tal-Alla. Jiġifieri Pawlu fil-ħin liberu tiegħu kien jipprova ixandar u jagħmel il-ġid l-oħrajn. Dik waħda mill-istedniet li qed jagħmlilna l-Vanġelu tal-lum. Imbagħad għandna mument ieħor fl-istess qari fejn ikun hemm min ma aċċettax is-sejħa li jagħmlilhom Pawlu, li ma kienx is-sejħa tiegħu imma kienet is-sejħa tal-mulej. U x'ħin ma aċċettawx, Pawlu ma qagħdx iħaqqaqa magħhom imma qabad ħallihom, għamlilhom statement ċar: intom taħtu għat-telfin tagħkom. Jien m'għandix ħtija minn issa l quddiem se ngħaddi għand il-pagani. Mingħajr ma qatt jinkwieta iżżejjed fuq is-salvazzjoni ta' xi ħadd partikolari, mexa u mar ixandar il-Vanġelu banda oħra. U l-istess jista' jiġri fil-ħajja tagħna. Forsi ħafna drabi aħna ħeduha bħala xi missjoni tagħna li rridu nsalvaw il xi ħadd, li xi ħadd irridu nikkonvinċuh fil-fidi. Jistgħu jkunu l-istess solidna. M'hemm bżonn
nagħmlu dawk l-affarijiet inħalluhom f'idejn il-mulej dak li għamilna b'intenzjoni tajba, bl-iżbalji tajjeb u l-ħażin, però imbagħad meta jsiru adulti tgħid darba jekk ma jrdux jisimgħu ma jimpurtax, mhux ħanikkundannawhom, inħalluhom f'idejn il-mulej jaraw bil-mezzi tiegħu u l-ġid tagħna nippruvaw nagħmluh ma' oħrajn. Nippruvaw nitfgħu iż-żerrija tal-kelma t'Alla f'art li tħalli l-frott. U flimkien ma' dan punt ieħor li nistgħu nieħdu mill-Vanġelu u l-fatt li Ġesu jgħidilhom ftit ieħor ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Hawnhekk għandna d-diskors ta' Ġwanni li qiegħed fl-aħħar ċena. Ġesu qiegħed fl-aħħar ċena mill-Vanġelu ta' San Ġwan. U hawnhekk Ġesu qed jindikalhom li ser imut u wara ftit jerġa' iqum. Però jgħidilhom xi ħaġa sabiħa fl-aħħar. Tassew ngħidilkom intom għad tibku u tingħu. Iżda d-dinja għad tifraħ. Għad iġġarbu n-niket imma n-niket tagħkom jinbidel f'lena. Dan hu il-misteru tas-salib fil-ħajja tan-Nisrani. Li għalkemm is-salib jista' jġib miegħu dbatija, diffikultà, inġustizzja, imbagħad Alla minn dik id-diffikultà, minn dak id-niket kapaċi joħroġ lena. Joħroġ lena minn din id-dinja stess kif ukoll lena fil-ħajja ta' dejjem. U dan aħna jirnexxielna ngħixuh bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. Għalhekk jew nitolbu llum biex minn għada nibdew in-novena l-Ispiritu Santu, ejjew f'din is-sena nitolbu l-barka speċjali. Ejjew nitolbuh biex il-magħmudija tal-ilma li ħadna meta konna żgħar narrikkuha wkoll bil-magħmudija tal-Ispirtu. Li meta jiġi l-Ispirtu jibdel. U jista' jkun din is-sena opportunità mhux għalina biss imma d-dinja biex f'dan iż-żmien tal-pandemija ningħalqu ftit fina nfusna u mmorru għal dak li huwa essenzjali. U nħallu l-Ispirtu mexxina aktar kemm bħala individwi, kemm bħala soċjetà, kemm bħala Knisja. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew is-saħħu tal-eżis resqu talbna l-missierna tas-sema li dejjem jismana. Tolbuk Missier ħanina l-Papa, l-Isqifijiet, is-saċerdoti, dawk kollha involuti fil-katekeżi u l-pastorali tiegħek. Nitolbuk għal dawk kollha li qed ibatu, għal dawk li qegħdin isegwuna permezz ta' dawn il-mezzi tax-xandir, għal dawk kollha li qegħdin jieħdu deċiżjonijiet kemm fil-pajjiżi kif ukoll fuq livelli oħrajn. U għalina l-koll biex nikkollaboraw aktar mal-pjan tiegħek u għatina l-grazzja biex għada n-novena tal-Ispiritu Santu tħalli fina l-frott. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Amen. L-Ispiritu tal-mulej qed jistri fuqi. L-Ispiritu tal-mulej ikkonsagrani. Ħanwassal b'xara tajba, b'xara ħilja lil-fajrin, faraġ u slim ħelsi jasrin. L-Ispiritu tal-mulej qed jistri fuqi. Ħanati xhieda ħajja ta' twemini. Jislifni l-qawwa tiegħu biex inxandar kull imkien li żbaħ
saltna ta' Ġesu. Itolbuħuġ bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej medejk sagrifiċċju għat tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Jitlaq quddiemek mulej it-talb tagħna, flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek, biex issa li jogħġbok tnaddafna meħtijietna, nitħejjew b'ħajja tajba għas-sagramenti ta' ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-Għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li ntelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bl-għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla ta' smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla ta' smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li nirħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Kelinu, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-menu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Spiritu għaddis tal-mulej, dawa li l-moħna li l-qalbna bizmin, kuna li nasser milja ta' kull fer, għawi li l-ruħna Spiritu tal-paċi tal-erf, għallimna nħobbu u nafru bl-arbin, ġeddet wiċċi l-art fejja minna l-mart, fejja aħina U jew issa ngħidu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li int tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Int taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem tista' kollox, inti ġeddidna għal ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattal fina l-frott tal-misteru tal-għajd u imla ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana. Bi Kristu sidna, il-mulej ma'kom u iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Imbirku il-mulej. U jew issa nduru fuq Omna Marija u nitolbu bit-talba li talbitna minn dan is-santwarju. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tal-Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Spiritu qaddis li ħlaqna, ejja nilmuħda u lilna, jimla bil-grazzja tiegħek, il-qlub li int ħlaqtilna. Int l-akbar don ta' Alla, li tieqaf dejjem magħna. Għajn ħajja nar imħabba, u qawwa tar-ruħ tagħna. Int qassam seba' doni, int li tilleminija, tal-missier minnhom wieħed, fik blerf nilsna monija. Ixel bid-dawl is-sensi, kebbes li l-qlub li mħabba, u saħħaħ dan ġisimna, bil-mart li fih jitrabba. Bot minna żomm lilha